Qiegħed fil-rendi ħdejn waħda mill-fire hydrants il-ġodda u liebes ukoll l-uniformi l-ġdida tas-CPD li ftit tal-jimilu ġiet żvelata. Dawn l-uniformijiet il-ġodda tal-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li jaqdu 3 irwoli kruċjali huma attività nar strutturali, ġifieri appartamenti, djar u fabbriki, u attività nirien f'postijiet miftuħa bħal feliqi u foresti. Il-materjal huwa 35% aktar ħafif, komdu u viżibbli u adattat għall-klima ta' Malta. Fuq kollox jiżgura li t-tniġġis bħal nugrufun ma jiġix assorbit fl-uniformi u fl-imnifsejn tal-uffiċjal. Ħdejja għandna l-Sur Piżani li huwa d-direttur fil-taqsima tal-CPD. Meta inti għandek collapsement of building, meta bini jaqa' u allura hemm chances se jkollok ħafna fluids ta' dmija li allura l-uniformi inti ma tkunx trida li dawk il-body fluids jgħaddu għal fuq il-persuna tiegħek. Ingħatat ukoll attenzjoni biex titjib l-infrastruttura f'fire hydrants ġodda taħt l-art. Sistema fejn il-pumpira jqabdu l-pajpijiet mal-mejn tal-ilma tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma u bekk it-trakkiet tat-tifit tan-nar ikunu jistgħu jerġgħu jimlew it-tank bl-ilma aktar qrib l-emerġenza. Qabel il-vetturi kellhom jirritornaw lejn l-istazzjon kif jispjega Piżani. Fil-passat, kull meta kien ikun hemm nar, il-fire engineer sejra lura l-istation trid tmur lura mimlija. Għaliex biex fil-każ li jerġa' għal xi emerġenza oħra, il-fire engine tkun ġa mimlija. Il-każ dal-fire engine li għandna ħdejna hawnhekk dik iġġorra l-fut 300 litru fija fit-tank tagħha. Bissi tippompja 1000 litru fil-minuta. Ġifieri jekk inti kollok nar ta' daqs kbir, ovvjament l-ilma ma tantx idum fil-din. Jekk ikollok dawn il-fire hydrants, ovvjament inti kemm tqabbad il-pipe tiegħek u l-standpipe kien bar fuq l-underground fire hydrant u tkun tista' timla l-fire engine dak il-ħin. Dan it-titjib huwa parti minn Memorandum of Understanding bejn il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u s-CPD li se jara hydrants installati f'kull lokalità biex jaqdu l-bżonnijiet ta' popolazzjoni li dejjem qed tikber.